F'sentejn il-kumpanija Gozo Channel mistennija jkollha żbilanċ ta' 3 miljun euro. Fattura ewlieni għal dan it-telf kollu kien il-ftehim li l-kumpanija kienet għamlet mal-gvern preċedenti għas-snin ta' bejn l-2012 u l-2017 magħruf bħala il-Public Service Obligation. Dan il-ftehim jorbot lill-gvern jissussidja n-nol ta' traġitti bejn iż-żewġ gżejjer għall-anzjani u għall-Lawċin. Il-ftehim kien sar wara li l-konsorzju magħmul mill-Gozo Channel u l-kumpanija Gozo Ferries li hija s-sit tal-vapuri rebħu dritt li operaw is-servizz bejn Malta u Għawdex. Sorsi li tkellmu ma' t-Torċa żvelaw li l-Gozo Channel setet twaslet għal dawn l-iżbilanċi minħabba tmexxija ħażina u l-fatt li s-sussidi li ammontaw għal eluf kbar ta' euro setaw inħadmu ħażin. L-ingaġġ ta' ħaddiema min-naħa tal-Gvern Nazzjonalista qabel kull elezzjoni setaw wkoll kien konsegwenza oħra li waslet għal dan it-telf kollu fil-Gozo Channel. Jidher li għalkemm ta' kull sena qed ikun hemm numru ikbar ta' passiġġieri bejn iż-żewġ gżejjer, il-kumpanija Gozo Channel xorta waħda qed tagħmel telf sostanzjali.